Mifrux fuq spazju ta' 2000 metru kwadru ta' art u b'investiment ta' €1,000,000 ġie inawgurat kumpless ġdid ta' uffiċini moderni fir-residenza San Vincenz de Paul li minnu se tkun qed issir il-ħidma amministrattiva tal-akbar faċilità tal-anzjani f'pajjiżna. Il-faċilità li tikkonsisti f'60 stazzjon tax-xogħol hija mamra b'apparat elettroniku, servizz tal-informatika tal-ogħla livell u għandek mamra laqat, spazju għall-arkivji u dokumenti u spazju rikreattiv. Minn dan il-kumpless se jaħdmu l-ħaddiema ta' riżorsi umani, dawk mis-sezzjoni tal-inġinerija, il-ħaddiema responsabbli mis-servizzi tal-ikel, dawk mis-sezzjoni li jassiguraw il-kwalità u social workers. F'dan il-kumpless hemm ukoll kamra ġdida l-elettriku li tkopri mhux biss dawn l-uffiċini imma taħseb ukoll l-żieda fid-domanda maħsuba fix-xhur li ġejjin permezz tal-kumpless Rużar Briffa, spiżerija ġdida u l-imħażen farmaceutiċi. Il-kap eżekuttiv tar-residenza tabiba Ġosjen Kutajjar spjegat li b'residenti li jgħoddu l-1300 anzjan u anzjana, 2200 ħaddiem u operat ta' budget li laħħaq il-€100 miljun inħass il-bżonn li l-ħaddiema jkollhom faċilità mamra bl-aħjar teknoloġija u ambjent li jixraq. Innotat b'sodisfazzjon li l-parti l-kbira tax-xogħol fuq dan il-kumpless sar mill-ħaddiema ta' San Vincenz stess. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia innota kif jiem il-bot minn jum il-ħaddim dan il-proġett jirrikonoxxi l-ħidma tal-impjegati li b'mod speċjali fl-aħħar xhur adattaw għas-sitwazzjoni tal-pandemija. Matul is-snin sar ħafna xogħol biex intejbu l-ambjent għar-residenti ta' San Vincenz. Issa wkoll irdu naħsbu wkoll fil-ħaddiema li jkollhom ambjent ideali sabiħ modern bl-aħħar teknoloġija fejn huma jistgħu jaħdmu. Intant mistoqsi minn One News il-Ministru responsabbli mill-anzjani qal li fl-aħħar 10 ijiem mindu ġew rilaxxati xi miżuri ta' żjarat fid-djar tal-anzjani ma kien hemm l-ebda żieda jew bidla fin-numri ta' każijiet ta' coronavirus. Il-Ministru konferma kif dan is-suċċess qed jiġi diskuss mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika bilan li fil-ġranet li ġejjin wara li tlaqmu l-maġġoranza tal-anzjani qed ikunu mlaqma wkoll l-adulti f'pajjiżna ikun hemm ftuħ aktar wiesa' fid-djar tal-anzjani.